l-isem u li ju, ġifieri Talent Mosti, però aħna dejjem tajna spazju u offrejna l-post għal dak li jkun interessat biex jesebixxi. Il-ħidma tal-għaqda filantropika Talent Mosti ma taqta' xejn u għall-komunità mostija u dik artistika u kulturali aktar wiesa, ir-razzetta l-Markis Malija ta' Bone ġewwa l-Mosta fejn insabu llum sar sinonimu mal-ħidma sfiqa ta' din l-għaqda li dejjem tat pjattaforma u opportunità lill-artisti biex jesponu xogħolhom. Nistidilkom tiġu miegħi ħalli jispjegawna aħjar il-President tal-għaqda Eric Frendo u l-artista Lorraine Paris. L-għaqda filantropika Talent Mosti twaqfet fl-1983, mill-1997 il-qudiem sal-lum qiegħda tamministra dar-razzetta tal-Markis fejn il-kunċett inbidel totalment minn teatru u videos għal wieħed kulturali fejn tidħol wirjiet u esibizzjonijiet. U minn post mitlu, razzett mitlu, spiċċajna li għaw attività dejjem għaddejja fih ta' exhibitions, wirjiet tal-miliet, wirjiet tal-ġimgħa kbira u tip ta' skultura u ġifieri dejjem għaddejjin hawnhekk. It-talent li ġie esebita hawnhekk mhux talent mill-Mosta biss, ġifieri aħna kellna Mostin minn Malta stess, nies minn Malta, nies minn Għawdex kellna wkoll u nies minn Sqallija sebexxewa wkoll. Ġifieri aħna miftuħin għal kulħadd. Il-impinġi 20 sena issa, il-ħajra minn dejjem kienet fija minn mindu kont tifla, però qatt ma mort lessons, xejn, u mbagħad meta kelli tfal u tfarfru naqra qatt now is the moment li mmur classes u hekk. Dal-post ir-razzetta tal-Markis huwa t-tieni darba li qed nagħmel is-solo exhibition tiegħi. Fit-2018 għamilt l-ewwel wieħed, kien jismu Brushstrokes, u d-darba Visions in Contrast. Għal sempliċi raġuni, għax along the way, daħħalt l-abstracts, inħobb il-realizmu, kwalunkwe realizmu bħal figure, uċuħ ta' annimali, landscapes, u dan l-aħħar isni 6 years ago daħħalt l-astratt. Għax hemm ċertu freedom, allura tissa għandi realizmu daqskemm għandi astratt, u nlaqqaħħom u bekk sar il-titlu ta' Visions in Contrast.